Il-politika l-ġdida dwar il-pompi tal-petrol mistennija li toħroġ għal konsultazzjoni pubblika fil-jiem li ġejjin. Dan irriżulta minn korrispondenza bejn l-Awtorità Maltija għall-Ippjanar u l-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent u l-Ippjanar. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità Johan Buttigieg informa b'dan il-Kumitat wara li ċ-Chairman tal-Kumitat Alex Muscat talbu rendikonta fiex kien wasal ix-xogħol. Buttigieg spjega kif wara li fil-11 ta' Mejju saru l-għanijiet tar-riforma dawn infetħu l-konsultazzjoni pubblika fejn ħadu sem numru ta' qdiet, fosthom qdiet ambjentali, il-GRTU u individwi privati. Eventwalment bdiet diskussjoni ma' numru ta' entitajiet li jvarjaw minn dawk ta' trasport, il-protezzjoni ċivili, l-ambjent, is-saħħa u s-sigurtà. Dan wassal biex issa hemm verżjoni finali li bdiet tkun diskussa internament u fi żmien mhux imbiegħed mistennija li toħroġ għal konsultazzjoni pubblika. Wara dan il-perjodu ta' konsultazzjoni, il-Kunsill Eżekuttiv jirrevedi r-rispons li jirċievi u eventwalment jgħaddi l-politika għall-approvazzjoni ministerjali. Huwa biss jekk ikun hemm bidliet kbar mill-abbozz li jkun hemm bżonn ta' konsultazzjoni pubblika oħra.